Ħuti, aħna dal-waqt nibdew is-sena Pawlina. U qegħdin fil-bidu tal-istaġun tal-festi tagħna. Xieraq li anki l-festi tagħna ngħixuhom f'dan il-wirt li tagħna San Pawl missierna. Jekk hemm kelma li tassew tixraq lill-festi tagħna, din il-kelma hija ferħ, ifraħ. U dan il-ferħ fil-festi tagħna dejjem isir fid-dawl tal-fidi u r-reliġjon tagħna. Il-festi tagħna huma msemmijin jew għal xi misteru tad-divinità jew tal-ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu. Jew għal xi qaddisin l-ikbar fosthom Marija Omm Alla. Naf li kull min jaħdem għall-festa jagħmel dan b'sagrifiċċju u b'sens kbir ta' impenn. Imma mhux bil-fors dan l-impenn ikollu toma kristjana. F'xi wħud tħoss li hemm fidi u talb u devozzjoni vera lejn il-festa. Iżda sfortunatament hemm xi wħud li ma tarafx il-ħidma tagħhom fil-festi minn dak li jagħmlu xi oħrajn biex itellgħu festa jew għal xi avveniment ieħor jew pereżempju għal xi festival mużikali. Nappella għal nies ta' rida tajba biex jibdew attivament isaffu il-festi tagħna. Jagħmluhom hekk li min ikun qiegħed jarafhom, jara li huma festi reliġjużi. Din għandha tkun l-unika raġuni li nagħmlu l-festi. U din għandha tkun il-missjoni ta' min jixtieq festi insara veri. Qiegħed nappella għal dawn in-nies ta' rida tajba. Aħdmu fuq sħabkom li għandhom bżonn għajnuna biex jifhmu dawn l-affarijiet. Ibdew proċess li fih tifirħu li tagħmlu l-festa tagħkom verament nisranija. Verament ta' ġieħ għas-sejħa nisranija tagħna. Tixraq lil qaddis li nkunu qegħdin niċċelebraw. Nixtieq inħalli lil San Pawl jgħallimna kif il-ferħ tagħna jista' jkun nisrani. Ħa nisimgħu l-ewwel x'jikteb San Pawl lill-Filippin fir-raba' kapitlu jibda minn vers 4. Dan huma l-kliem ta' missierna San Pawl. Ifirħu dejjem fil-mulej. Nerġa' ngħidilkom ifirħu. Il-ħlewwa tagħkom ħajkunu jafuha il-bnedmin kollha. Il-mulej qorob. Mill-bqija ħuti, f'dan għandkom taħsbu. F'kull ma hu veru, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir, f'dan kollu aħsbu. Ifirħu fil-mulej. Ma nistawx nifirħu verament fil-mulej jekk f'qalbna għandna firdiet. Jew jekk nippretendu li l-ferħ tagħna nurruh billi ngħajru lil dawk li mhux tal-festa tagħna. Il-ħlewwa tagħkom, jgħid San Pawl, ħajkunu jafu biha il-bnedmin kollha. Aħna nistgħu nħossu f'qalbna li għandna lill-qaddis preżenti fil-festa. Iżda l-oħrajn forsi li ma jemnux. Kif se nurruhom il-ħlewwa ta' Ġesu meta jarawna niġġieldu jew irrabjati għal xulxin?
Aħsbu f'kull ma hu veru, jgħidilna San Pawl. Jekk qegħdin niċċelebraw lil xi qaddis, u mhux biss l-istatwa tal-qaddis, irridu dejjem aktar nitolbu flimkien u nitgħallmu flimkien biex insiru nafu x'ħabb il-qaddis li qegħdin niċċelebraw. Kifex biex niċċelebraw ukoll il-ħajja tiegħu nisranija għax inkella inkunu qed nifirdu l-istatwa mill-qaddis li tirrappreżenta. Jgħidilna wkoll San Pawl, aħsbu f'kull ma hu xieraq, kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma ħaqqu t-tifħir. In-nisrani suppost ikollu stil ta' mġiba differenti kif iġib ruħu. Nistgħu nsemmu wkoll xi affarijiet li n-nisrani ma jistax jaċċetta bħala parti mill-ħajja u l-festa tiegħu. Il-kliem ħażin jekk mhux kultant iddaha. Kliem ħażin jekk mhux ukoll kontra xi qaddis ieħor. L-eċċess tal-alkoħol, forsi anki f'dawk li huma żgħar. L-eċċess fiċ-ċelebrazzjoni purament umana, b'mod speċjali f'xi marċijiet fejn anki d-deċenza tkun nieqsa. Dawn ma jaqblux ferħ li jsir f'isem ta' xi qaddis. Jiena qed dan għaliex nixtieq li nnaqsu dak kollu li jista' jfixkel il-valur veri tal-festi tagħna. Jiena noħlom u nittama li xi darba fil-festi tagħna nersqu lejn dak li jgħid San Pawl f'din l-istess silta, li fil-ferħ tagħna ikun għad fadal biss dak li skont il-kliem ta' San Pawl jiġbed l-imħabba. Fil-bidu ta' dan l-istaġun tal-festi, nibgħat il-barka tiegħi fuq il-festi li se jiġu ċċelebrati din is-sena, fuq il-komunitajiet tal-Knisja li fih danhom jiġu ċċelebrati, fuq dawk kollha li jaħdmu b'tant impenn għalihom u għas-suċċess tagħhom, u fuq dawk kollha li jattendu għalihom. Il-paċi magħkom.